Il-Gvern ħabbar l-inizjattiva imsejħa Stabilta, iżda fl-istess waqt xorta mhux jagħti garanzija li l-prezzijiet ta' prodotti bażiċi mhux se jiżdiedu. Dan ħareġ b'mod ċar wara li tnieda eżerċizzju sabiex b'mod temporanju jonqos il-prezz ta' ftit mill-prodotti li nsibu fuq l-ixkafef tal-ħwienet u s-supermarkets, prodotti li se jkun qed jinbidel il-prezz tagħhom għal 9 xhur biss sal-budget li ġej. Qabel ħabbar din l-iskema il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri ikkonferma li biex tfasslet din l-inizjattiva il-ħwienet iż-żgħar ma ġewx konsultati u kien biss jumejn ilu li rċivew ittra min-naħa tal-Gvern bl-iskuża tkun li tant hawn ħwienet żgħar li skontu impossibbli tkellimhom kollha u għalhekk infurmawhom din l-ittra. Waqt it-tnedija tal-inizjattiva l-Prim Ministru kien mistoqsi repetutament biex jagħti garanzija li l-prezzijiet mhux se jiżdiedu. Le ma nemminx li se jkun hemm abbużi minnu. Ma nemminx li se jkun Imma hemm xi forma ta' garanzija, hemm xi ħaġa bil-miktub li prodotti oħra li mhux qegħdin fuq din lista mhux se jolgħu anki b'nofs ċenċeżmu li l-konsumatur ma jindunax u l-flus iġibuhom anyway Jien għandi fiduċja fir-rida tajba tan-negozji tagħna. F'din l-iskema sidin jew bejjija fosthom ħwienet tal-merċa meqjusa żgħar se jkunu qed jingħataw qotja żgħira ta' €125 fix-xahar bħala kumpens jekk jipparteċipaw f'din l-inizjattiva. Roberta Bela kien mistoqsi wkoll minn Net News sabiex jispjega għaliex ma konsultax ma tal-ħwienet u n-negozji żgħar. Għandhom mezz mill-iktar faċli elettroniku ta' kif jipparteċipaw u jiffirmaw il-ftehim u malli jipparteċipaw se jkunu qed jirċievu kumpens finanzjarju. Ma kellimtom qabel illum għax inti qed tgħid dibattu itra jumejn ilu tgħidulhom biex jipparteċipaw. Llum għandek 200 stabbiliment. 200 stabbiliment. Ma mhux ħwienet żgħar. Għandek 200 stabbiliment illi huwa parti mill-ftehim. Jidher ukoll li l-kumpanija Benna ma qablitx mal-iskema tant li l-ħalib frisk mhux inkluż fil-lista, dan wara li l-Gvern fl-aħħar xhur naqas milli jappoġġja lir-raħħala u l-produtturi tal-ħalib. Il-Gvern min-naħa tiegħu qed jgħid li hemm 15 il-kategorija ta' ikel li se jkunu qed jaraw roħs ta' 15% fil-prezz rakkomandat. Dawn il-kategoriji jinkludu aġin bħal spagetti u penne, il-corned beef, kapuljat frisk u friżat kemm taċ-ċanga tal-majjal jew imħallat, pork chops friski jew friżati, saqajn ta' tiġiġ friżat, cornflakes, ton ta' żejt u kafe. Din l-inizjattiva tolqod biss prodotti tal-ikel u tinjora affarijiet essenzjali oħrajn bħal prodotti tal-ħasil, prodotti tal-kura personali, prodotti ta' tfal u oġġetti essenzjali għad-dar. Dawn kollha mhumiex se jorħsu. Anke l-prezzijiet ta' frott u l-ħaxix frisk mhuwiex se jorħos. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu qal ukoll li matul din is-sena se tkun qed iċċedi ir-rata tal-għoli tal-ħajja. Għaliex sal-budget? Sal-budget kif spjega tajjeb il-Ministru Silvio Xkembri aktar kmieni għaliex sa dakinhar dak li qed bassar il-Eurostat huwa li r-rata ta' inflazzjoni se tkun qiegħda ċċedi. Wara li tħabbret din l-iskema l-Partit Nazzjonalista sqar li huwa favur kull miżura li bija torħos il-ħajja għalkemm appella biex ikun hemm pjan holistiku u mhux f'iżolament. Fakkar ukoll fl-importanza li jiddaħħlu miżuri li jgħinu lil ħaddiem u l-konsumatur fosthom li żieda tal-kola ma tkunx taxxabbli u li jfassal mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li joħolqu jobs ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema tagħna. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista qed jinsist li għandhom jingħataw tax credits lil min iħaddem u jinħoloq fond nazzjonali li jappoġġja lill-industrija li timporta jew tesporta biex tagħmel tajjeb għall-ispejjeż.